Żagħżugħ Naxxari klassifika fost l-aqwa plejers tal-logħba FIFA. Il-ġuvni Kurt Fenek li ftit tal-jimilu kienet jirrappreżenta lil Malta fit-Tazza tad-Dinja tal-logħba FIFA wasal sa semifinali tal-kampjonat fejn matulu iltaqa' u rebaħ kontra r-rebbieħ tas-sena l-oħra. Kienet logħba ovvjament importanti, kienet il-quarter final biex naslu għas-semi, ovvjament il-fatt li hu kien iċ-champion kien il-favorit, imma ovvjament kont konfidenti fl-abilitajiet tiegħi u l-fatt li n-national baħlu kienet rebħa ħafna importanti. Minkejja li rebaħ din l-isfida, Fenek tilef fis-semifinali wara logħba mis-silta ferm kontra dak li eventwalment rebaħ il-kompetizzjoni. Fenek kompla jispjega li minkejja li bosta jaħsbu li dan l-isport huwa xi delizzju, fil-verità jirkjedi impenn kbir bi plejers bħalu jkollhom jilagħbu n-numru kbir tal-logħb kull sena biex jikkwalifikaw għal kompetizzjonijiet kbar internazzjonali. U wara x-xewqa li jikber l-arfin dwar dan l-isport għaliex Malta qed tikseb isem tajjeb. Sabiex jikkompeti f'dawn il-kampjonati, Fenek qed jiddedika ħinu għal din il-logħba li issa saret il-professjoni tiegħu. Huwa differenti minn xogħol normali, ovvjament, il-fatt li nsifru postijiet madwar l-Ewropa u madwar id-dinja huwa sabiħ, mhux faċli daqskemm ċertu nies jaħsbu ovvjament fih l-istress tiegħu. Sena sieħa nilagħbu ma nafx kemm il-logħba. Ġifieri l-fatt li tasal sal-aħħar huwa rewarding.